ir-relazzjoni malla tissarraf f'talb. Issa meta ngħid talb, qed nifhem ħafna affarijiet mhux se tgħidha b'ġiex kelmiet, imma talb ifisser rabta relazzjoni ħajja ma' Alla. Mhux x'se nagħmel fir-relazzjoni, għax jiena nitlob kultant billi ngħid ir-rużarju, kultant billi noqgħod f'kampanja noqgħod nara fjura, kultant billi noqgħod mistrieħ fis-sodda u nieħu gost dak il-kwiet. Kultant meta jiena qiegħed nitaxxaq nara tifel jilgħab fir-ramel. Kollu talb. Kollu talb. Kultant l-Ewkaristija, kultant għaddes, kullu. Imma m'hemmx formola għax hija ħajja. Daqs kemm missier ta' familja, meta qed iħobb il-familja, meta jmur għax-xogħol, jew meta qed jilgħab mat-tfal. Meta qed jgħin il-mara ssajjar jew qed isajjaru, jew meta qed jiekol miġbur mal-familja. Mhux kollox. Imma għax it-talb huwa preżenza. U preżenza ma jfissirx sodisfazzjon, preżenza tfisser preżenza, mhux sodisfazzjon, preżenza. U preżenza tista' tkun preżenza msalba. U di Madre Teresa għexita fid-Dark Night of the Soul, fid-dlam li għexet għal snin id-disprata kienet umanament. Għax bilaċċa l-Alla u ma tħossux, sena wara sena, aqraw li trid tagħha. U tgħidlek, but I know that he is there, dik il-preżenza. He is there. Mhux he is doing, imma he is there. Qiegħed hemm. Iwallu ma tagħmel xejn, mhux dik nagħmlu aħna l-Alla inkollu, int ma tagħmel xejn mulej. U din hija l-ħajja ta' talb profonda u solida. U li tinkludi kollox. Meta bniedem ikollu dis-serenità li tiġi minn din il-preżenza tat-talb mibnija fuq il-fidi, allura ikollu il-paċi u hija l-paċi illi tagħti dik l-Ingliż isejħula cheerfulness, joy, jiġifieri il-ferħ. U Madre Teresa kienet imma propju tirradja tixxerret il-ferħ.